Gonzi ma kienx kapaċi jifhem l-imgieba ta' ċerti membri parlamentari tiegħu li żjed il-backbenchers. Anqas ma kellu l-element uman biex jifhem il-gwaj li nqala minn dawn l-istess backbenchers. Fl-istess waqt ma kienx kapaċi jieqaf għal attitudni ta' ċertu nies u minflok inħallihom imexxuh. Dawn kollha waslu sabiex Gonzi f'punt li ma kienx kapaċi jmexxi bħala Prim Ministru. F'intervista fil-ħarġa ta' Malta Independent ta' tnejn, l-eks Ministru Nazzjonalista Carm Mifsud Bonnici jgħid li Gonzi kellu problemi serji biex jaffaċċja u jsolvi n-nuqqas taqbil fih dan il-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li tkaxkira li ħal Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni kienet ilha ġejja. Bl-indikazzjonijiet kienu ilhom li bdew mill-elezzjonijiet Ewroparlamentari tal-2009. Dak iż-żmien bdiet ħirġa fil-beraħ il-firda li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Fl-intervista l-eks Ministru jattakka lil membri tal-Kabinet Nazzjonalista jgħid li kien hemm min kien iġib ruħu bħalli kieku l-Gvern għandu maġġoranza ta' 5 siġġijiet iktar minn wieħed jew skontu nofs siġġu. Qal li kien hemm membri tal-grupp parlamentari li kienu maqsumin bejniethom dawk li huma fil-Kabinet u dawk li huma backbenchers. Dan wassal biex Gonzi sab ruħu f'pożizzjoni li ma setax jimmanuvra. Meta mistoqsi dwar ir-riforma ġudizzjarja proposta mill-Gvern il-ġdid, Carm Mifsud Bonnici qal li jilqa' din l-inizjattiva u jaqbel mat-termini ta' referenza tagħha. Fit-30 ta' Mejju tal-2012, Carm Mifsud Bonnici kellu jirreżenja mill-Kabinet wara vot ta' sfiduċja fil-Parlament.